Għandna nipproteġu u mhux inkissru għaliex dan huwa l-wirt li rridu nħallu lill-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Xi ħadd għad jiġġudikana. Dan intqal il-perit ta' fama internazzjonali Richard England f'intervista waqt il-programm Għawdex illum fejn appella lill-awtoritajiet sabiex verament jibżgħu għal pajjiżna u mhux ikomplu jżidu l-bini bla doċċ u bla pjan. Richard England saħaq li l-ambjent irridu nożżuh u nikkonservawh. Barra minn hekk huwa tkellem fuq il-ġmien li kien hawn fil-passat fi żmien meta f'pajjiżna kien hawn ħafna ħdura. Hawn il-perit England esprima d-dieqa tiegħu li n-neputijiet qatt ma jistgħu jgawdu dik il-ħdura kollha għaliex il-bini dejjem qed jiżdied. Il-ġenerazzjoni tan-neputijiet tiegħi laqas ikollhom biss il-memorja ta' kif kienu dawn il-gżejjer. Għandna bżonn nibdew naħsbu li nipproteġu, li mhux inkissru u li dak li għalmenu nibnu ġdid ikun aħjar minn dak li nkunu niżinna. Allura b'appell darb'oħra minn qalbi lill-awtoritajiet, lill-iżviluppaturi, l-iktar lill-Planning Authority li fl-aħħar tiġġudika dak li għandu jiġi mibni u mhux mibni li nibżgħu verament għal pajjiżna. Għaliex dan huwa propju il-wirt li aħna rridu nħallu. Il-perit England mhuwiex l-ewwel professjonist li tkellem b'dan il-mod u apparti l-għaqdiet ambjentali anke sindki f'diversi lokalitajiet qed jappellaw lill-Gvern biex jinħoloq pjan serju għall-iżvilupp sostenibbli, partikolarment f'Għawdex.